E kif l-iskema stabilta li suppost kella traħħas numru ta' prodotti issa ila kważi fis-seħ għal 4 xhur ma joqsux l-menti tan-nies li qed isostnu li din l-iskema hija ineffettiva għall-aħħar l-istess skema li l-gvern ta' Robert Bela tant ftaħar biha. Waqt il-programm ta' Andrew Azzoppardi fuq l-RTK l-attivist Wayne Flask fisser għaliex din l-iskema falliet u ma laħqitx l-anijiet tagħha. L-iskema tal-istabilta jiddispjaċini hija pastażata kbira. Ġiet hemmhekk biex iżżomm stabbli l-prezzijiet taċ-ċips tal-friża. Meta l-prodott Malti li jaħdmu li jipproduċu l-bdiewa Maltin mhuwiex prodott minn ebda salvagwardja. Fl-aħħar jiem Net News mar fit-toroq tal-Belt Valletta sabiex jisma' dak li għandu xi jgħid il-poplu fuq din l-iskema. Bil-maġġoranza jgħidu li l-iskema tant mhix effettiva li ġimgħa wara l-oħra qed ikomplu jaraw il-prezzijiet ta' prodotti essenzjali jisparaw il fuq. Kaġun tal-isplużjoni fil-prezzijiet ħafna familji mhux qed jirnexxielhom ilaħqu sal-aħħar tax-xahar sal-punt li qed jispiċċaw jiċċaħdu mill-iktar affarijiet bażiċi. Quddiem din is-sitwazzjoni il-Partit Nazzjonalista ilu għal diversi xhur jimbotta l-proposti tiegħu bil-għan li tkun indirizzata il-pjaga tal-għoli tal-ħajja fost l-oħrajn billi l-kola ma tkunx intaxxata li jkollna mudell ekonomiku ġdid ibbażat fuq il-kwalità minflok fuq il-kwantità kif ukoll li jkun hawn fond nazzjonali li jgħin l-importaturi kif ukoll l-esportaturi.